Ir-raġel ta' 42 sena Kevin Mikallef qed jinżamm arrestat wara li qatel lill-ommu u lil tsitu. L-omiċidju doppju seħħ fl-insegwitu ta' ġlieda kbira waqt argument ta' natura domestika u fejn b'konsegwenza mara ta' 71 sena li tiġi om l-aggressur u mara oħra ta' 74 sena li tiġi tsija tal-aggressur inqatlu b'daqqit ta' sikkina. Kollox seħħ qabel is-6:30 ta' filgħodu fi triq Fidel Zarb fil-Gargur, triq kwita li kmieni filgħodu qamet għal kommozzjoni. Fil-fatt ma l-pulizija marru fuq il-post, iż-żewġ vittmi nstabu mixħuta mal-art fil-washroom tal-istess dar illi fiha kien jgħix l-aggressur flimkien ma' ommu. Skont informazzjoni tal-pulizija, it-tsija tal-aggressur li nqatlet ukoll kienet tgħix il-Mosta. Fil-waqt li t-tsija tal-aggressur Marija Carmela Fenek kienet iċċertifikata mejta fuq il-post tant li l-katavru tagħha ttieħed bil-ħers tal-pulizija, om l-aggressur Antonja Mikallef ittieħdet l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn hemmhekk kienet iċċertifikata li qed issofri minn ġrieħi ta' natura gravi u kien ftit qabel nofsinhar illi tħabbar li l-mara kienet tilfet ħajjitha. Ir-raġel iben u n-neputi taż-żewġ mejtin għandu 42 sena u kienu stess illi wara l-qtil doppju ċempel lill-pulizija u fetħilhom il-bieb malli waslu. Għal xi ħin u nżamm il-pulizija l-istħarriġ wara li ġie arrestat, iżda kollox jindika li aktar tard u ttieħed l-isptar Monte Carmeli fejn għadu qed jinżamm. Fil-fatt ir-raġel li ġie arrestat fil-post tad-delitt instab mimli dmija waqt li kellu jittieħed għal kura minħabba l-instab fi stat ta' aġitazzjoni qawwija. Skont stqarrija tal-pulizija, l-aggressura aggredixxa liż-żewġ nisa permezz ta' arma li taqtaw bil-ponta. Rapporti fil-medja lokali qalu li l-vittmi f'dan id-delitt sofrew minn daqqiet ta' sikkina fonqhom u f'sidrhom. Sa dan it-tant bil-każ ġiet infurmata l-Maġistrat tal-Assa Claire Staffraġ Zammit li ordnat li ssir inkjesta u ħatret diversi esperti biex jassistuha fil-waqt li l-pulizija għadhom għaddejjin bl-investigazzjonijiet tagħhom sabiex tiġi stabbilita id-dinamika tal-każ.